Jiem wara li l-istorja Tigran saret gidba iċ-ċertifikata u Simon Busuttil kompla jiffaċċja pressjoni biex iwarrab bil-kwiet, komplow jidwu dikjarazzjonijiet li saru fl-eqqel ta' kampanja qalila u fuq kollox giddieba li saret fil-konfront tal-Prim Ministru u familtu. Fuq l-adba tal-qorti Simon Busuttil ma ħallix ħajta fil-sinu u bċertezza li ma bħala kompla juri fil-beraħ li għamel tiegħu l-akbar kidba u frejma politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Tigran hija tal-Prim Ministru u l-Prim Ministru ma nemnu assolutament xejn. U ma nistax nifhem kif il-Maġistrat ma jistax isib konklużjoni illi tinsix. Il-konklużjoni tal-Maġistrat mhix konklużjoni ta' qorti finali. Kull ma jrid isib il-Maġistrat li hemm biżżejjed it-terminu legali huwa prima facie, at face value. At face value hemm biżżejjed biex dan il-każ jiġi investigat ta' kull ma jrid jagħmel tal-Maġistrat. Osservaturi politiċi sostnu li 15 xahar wara li Simon Busuttil għamel tiegħu l-gidba ta' Tigran jibqa' l-fatt li l-Prim Ministru Joseph Muscat wassal viżjoni li llum qed tieħu l-forma tagħha fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl li l-Partit Nazzjonalista jinsab maqsum f'azzjonijiet differenti wara l Busuttil ġimuri il-bib ta' barra, jibqgħu jidwu dawn il-kummenti li kien għamel il-Prim Ministru waqt dibattitu ma' Simon Busuttil innifsu fuq l-istazzjon nazzjonali. X'ħadd tieħu minn dan kollu? Tafx qed tieħu? Qed tieħu l-fatt illi nies qed jiġġudikaw il-karattru tiegħek. Qed jarawk bħala bniedem jiddispjaċini politikament iddisprat. Qed tiddispra tara n-numri tal-opinion polls u għaliex ma tista' tasal bl-ebda mod u tagħmel x'tagħmel ma rnexxilekx tigwadanja xejn f'dawn is-snin, kif qal kollega tiegħek you dropped the mother of all bombs. Ġralek xi ħaġa li l-bomba ħadd tkun waqgħajta fuq tal-pjeta stess sur kap tal-Oppożizzjoni.